Fisem id-Dipartiment tal-Malti tal-Università, nixtieq nilqakom għal din it-taħdita ġew ma jridniex ngħid speċjali, għal din it-taħdita speċjali li se jagħmel Joe Morana dwar il-riħ fil-qala jew ir-riħ fil-qala. Il-taħdita tal-lejla hija taħdita importanti għalina bħala Dipartiment tal-Malti l-ewwel nett għax din hija r-raba' sena ta' dan il-proġett li qed immexxu dwar it-tradizzjoni orali. U t-tieni nett hija taħdita importanti ħafna għax il-proċess li bih wasanna biex Joe jagħmel din it-taħdita għalina huwa il-proċess ideali li jirrappreżenta dan il-proġett fil-qosor ħafna. Dan huwa proġett li permezz tiegħu aħna bħala Dipartiment tal-Malti tal-Università mhux qed nagħtu t-taħdidiet nitkellmu aħna inkellmu aħna lin-nies imma qed nisimgħu lil ħafna riċerkaturi żgħażagħ, riċerkaturi anzjani, riċerkaturi għandhom ħafna esperjenza, anki akkademiċi mill-Università jagħmlu taħdidiet dwar oqsma illi kieku ma jeżistix dan il-proġett aktarx ma jsirux. Joe beda jiġi għat-taħdidiet tagħna ftit xhur ilu u naturalment diġà kellu n-namra tal-ibburdjar, diġà kellu interess fir-riċerka tat-terminoloġija u tal-lingwaġġ tal-ibburdjar bil-Malti u tad-dajes u speċjalment tad-dajes tal-qloħ. U dan il-proġett qed igawdi mill-kontribut verament speċjali, riċerka kbira u ta' ħafna ħin li għamel Joe fost l-oħrajn ma' wħud minnkom li qegħdin hawnhekk li tkellmu ma' Joe u taw it-tarif u l-esperjenza tagħhom. U fl-istess ħin naħseb li Joe u dan is-suġġett qed igawdu mill-possibilità li toffri din is-sensiela ta' taħdidiet li qed jagħmel id-Dipartiment tal-Malti anki permezz ta' riċerkaturi oħrajn li mhumiex membri full-time tad-Dipartiment, qed nitkellem dwar Giusy Gatt, qed nitkellem dwar Daniel Bezzina, Rita Saliba, Janika Xkembri Xfava li tagħmel ħafna mix-xogħol ta' koordinazzjoni, Marlene Mifsud Kirkop u Michael Degwara. Il-Professur Manuel Mifsud u Dr. Michael Spanjol li qiegħed hawnhekk li huwa l-kap tad-Dipartiment tal-Malti. Dan huwa tim kbir imma fil-verità hemm ħafna nies illi bħal Martin Morana, bħal Simon Salafja li se jagħmel taħdita fil-ġimgħat li ġejjin, hemm ħafna nies li taw kontribut, qed jagħtu kontribut u se jagħtu kontribut. Nirringrazzja lill Fond ta' Riċerka tal-Università, lill Klabb Kotba Maltin u fuq kollox nirringrazzja lil Joe Morana li tagħna ħafna mill-ħin tiegħu u mill-esperjenzi kbar li għandu f'dan il-qasam biex jibda din id-diskussjoni kif jgħidu dwar l-ibburdjar u id-dajes tal-qloħ bil-Malti. Ħanibda billi nagħmel xi ringrazzjamenti u apprezzamenti fis-sens. Għandna magħna fostna hawnhekk. Ħansemmihom bisimhom għax ħansemmihom bisimhom. Għandna il-Peter u Paul Aquilina magħrufin tar-radar. U għandna l-Joseph Baldacchino minn Birżebbuġa. Dawn in-nies, apparti li kienu jibnu d-dajjes huma, kienu jtelqu bil-fregatini tal-Latin Birżebbuġa. Qed nagħmel apprezzament partikolari għax biex tlaqa' dawn in-nies f'sitwazzjoni bħal din, mhux daqstant faċli. U napprezza li mill-ħin tagħhom ġew hawnhekk u forsi jaqsmu wkoll magħna xi esperjenzi tagħhom. Imma għandna okkażjoni wkoll li għandna bennejja tal-fregatini tal-Opri tal-Baħar. Baħħara u għandna wkoll is-Sur Joseph Karwana kittieb li ħadu kemm ħareġ il-ktieb termini nawtiċi u tarif marittimu lokali ieħor li għalija ħanikwota minnu ħanagħmel referenza ħafna għalih għax sibtu bħala pilastru għar-riċerka li bdejt nagħmel. L-ewwel qed jiena r-riċerka mhix l-istadju mhux stadju aħħar imma huwa stadju tal-bidu. Jiena nsejħilha riċerka preliminari. Jiena konvint li jekk hawn aktar studjużi minni u bla dubju hawn naqra sforz iktar, issir riċerka u joħorġu ħafna iktar affarijiet. Jiena hawnhekk lux x'imkien rajt l-Sur Kassola, Prof. Kassola,
min għandu rajt ktieb, nawilli ktieb interessanti, Malta Sicily, u fihem it-traġitt li kienu kun hemm bej bastimenti tal-qluħ fl-1838-36 u jgħid xi traġitt kemm kien importanti it-traġitt bej il-Gżejjer Maltin bastimenti tal-qluħ. Ħan nibda però qabel nkompli bil-paroli naqsam magħkom esperjenza waħda mill-ftit li kelli jiena nitla Sqallija u nitla l-Italja nipprattika d-delizzu tal-ibburdjar fuq opri tal-Latin. Ħan nibdew biha. Deka għal min qatt ma kellu idea ta' qluħ Latin, dak huwa armar ta' qluħ Latin jippratikaw tajjeb ħafna fis-Sqallija u fin-naħat isfel tal-Italja. Fil-fatt huma dom jippreservaw id-dajjes, jirrestawraw id-dajjes tagħhom tas-sajt u jarmawhom bil-qluħ Latin u kultant żmien jagħmlu regatta daqqa f'post u daqqa f'ieħor. Qatt nitkellmu fuq dajjes ta' qluħ. Id-dajjes ta' qluħ jimxu bir-riħ. Mela l-ewwel ħan nagħmel ħan ngħidu r-riħ, nitkellmu daqsxejn fuq ir-riħ. Waħda mill-iktar affarijiet importanti dwar ir-riħ hija d-direzzjoni, speċjalment tal-baħħara. U d-direzzjoni tar-riħ hija fundamentali. Għaliex għax skont id-direzzjoni tar-riħ u skont il-korsa wieħed jaġġusta l-qluħ tiegħu biex jimxi l-korsa li għandu bżonn. U ħanibda bil-warda tal-irjieħ. L-ewwel warda tal-irjieħ li nafu biha kienet ta' żmien il-Griegi. Nispera, ma għaditx. Sorry, hawnni. Okay. Ta' żmien il-Griegi. Mela minkejja ta' żmien il-Griegi ma kellhomx grigal, kif qatt taraw hemmhekk. M'hemmx grigal. Il-grigal ġie iktar tard. Għaliex? Għaliex il-ċentru tal-warda tar-riħ tal-Griegi kienet qrib il-Gżejjer, qrib Ċefalonja, qrib lejn Patras. Mela ċ-ċentru tar-riħ tal-warda tal-irjieħ tal-Griegi kien qisu lejn il-vant tal-Mediterran, ċentru il-vant tal-Mediterran. Malli għadda żmien, wara l-Griegi, taraw l-ismijiet tal-Griegi huma differenti għal kollox mill-ismijiet aħna Romani Latini wara li komplew wara. U fil-fatt Traċja, 16 mit-Traċja. Ġifieri l-ismijiet huma totalment differenti, Fenixjes. Tajjeb, warajhom niġu għażmien Ruman. Iċ-ċentru, mela kif qatt taraw, iċ-ċentru tar-riħ, tal-warda tal-irjieħ, mill-Gżejjer Griegi qorob iktar lejn Malta. Ġifieri r-Rumani, iċ-ċentru tar-riħ tal-warda tal-irjieħ kien qrib Malta, bejn Malta u naqra fuq l-Sqallija li hemm kif qed taraw hemmhekk. U nataw l-ismijiet Taljani, Libeccio, Scirocco, Mezzogiorno, aħna qlibni għal-Malti ngħidu nofsinhar. Però it-Tramuntana għadna nużawha, il-Majjestrale nużawha, il-Grigal nużawha, il-Vant nużawha, il-Libeccio, il-Beach nużawha. Minn hemmhekk bdejna nersqu iktar għal xi ħaġa li nafu aħna. Però dik minn nfisha mhix il-warda tar-riħ, dik hija mappa bid-direzzjonijiet tar-riħ. Il-warda tal-irjieħ imbagħad sviluppata ta' bejwiet u tal-Medjuevu mir-Repubbliki Marinari Taljani li bdew propjament minn Spanja. Però l-iktar li ħarġuha kif nafu għallum kienu x'aktarx minn Amalfi. U minn Amalfi għandu din il-warda tar-riħ. U taraw issa veru warda, mela qabel ma konniex qed naraw warda, qabel konna qed naraw mappa b'direzzjonijiet differenti. Hekk issa l-baħħara kellhom forma ta' boxla, mhix il-boxla din, nenfasizza. ċo il-boxla mfassla fuq l-irjaħat. U jekk tinnotaw l-Vant bis-salib. Għaliex Ġerusalem. Mela allura hemm simbolizmu wkoll ħanejdu reliġjuż. Minn hemm niġu eqreb għal żmienna. Da fil-fatt huwa luħ ta' dajsa Venezjana, għax Venezjani għandhom tradizzjoni.
L-hawnhekk l-uħ tagħhom jgħidulu kakija mezzana, nispjega aktar ċini. Illi jiddekoraw l-uħ tagħhom b'kuluri differenti, kull familja kellha l-kulur tagħha. U dak kien isir biex identifikaw lil xulxin fuq il-baħar. It-tradizzjoni tal-Adriatiku hija kont partikolari Venezja, illi kulħadd kull familja jkollha l-uħ tagħha u jkollha l-kuluri tagħha. Bħalma aħna Malta kellna tal-linja biex narfu waqt immorru xlaw jew mmorrux naħa l-oħra. Ma dak l-uħ Venezjan. U l-istess dan kopja il-simbolizmu medjevali tagħhom. Nesqu iktar qrib. Din hija warra tal-irja ċew il-Boxla Maltija tal-1905 jidherli. Hija parti mill-liċenzja tal-Trib tal-Baħar li kienu jagħmlu il-baħħara dak iż-żmien meta kienu jaqgħuhom l-assessment l-eżami tajjeb. U l-Boxla kienet tkun din. U jekk tinnotaw, il-Boxla ma fiex numri. It-tri biss fiha mela għandek it-tramuntana nofsinhar il-vant u l-punent. Il-Grigal, il-Majestral, il-Beach u x-Xlokk. U bat għandek apparti, per eżempju, Beach il-nofsinhar, jom kella punent il-Beach. Bejnietom għandek per eżempju il-Beach kwart punent. Għandek per eżempju punent kwart Majestral, Majestral kwart punent, Majestral kwart tramuntana. Għaliex? Għax ma kienu xaqraw il-numri. Kienu jmorru bl-ismijiet ta' direzzjoni u kien jimxu bil-kwarti u l-warda ta' Rieħ Maltija ta' 1905 li fil-fatt ħadta mill-biblioteka, grazzi għal Donald, għax fejqiet, Donald Griffa, għamu, għax ta' nilajnuna tiegħu wkoll. Il-Boxla kienet imqasma fi gradi ma' f'pożizzjonijiet mhux b'numri, illum bil-GPS numru. So many degrees u jissetti għalek il-korsa. Niġu eqreb. Din hija l-warda ta' Rieħ kif nafu għallum. Sewa, bil-ġismu, bil-degris u bl-ismijiet ukoll. Wara din, ma nafx jiena skoprejta xi sentejn ilu. Skoprejt li aħna l-Maltin għandna warda tar-Rieħ Maltija antika. U hija din. U ma nafx jiġri ermakom qabel sentejn ilu li qatt ma kont naf biha. Il-Miklem Malti ġus naħseb tagħkom xogħol il-Miklem Malti li għalija biċċa xogħol tajba u tallimt minnha. Fissa xi ħaġa li qatt ma kont naf li teżisti. Jiena li jamna lija il-punent, il-bix, il-vant dik kienet il-Boxla Maltija, ma fil-verità skoprejna wkoll li kellna Boxla Maltija iktar lokalizzata minn dik li rajna qabel. Sewa li iktar għandax taqsam ma' Malta pjuttost. Tajjeb. Mela, ir-Rieħ barra id-direzzjoni, importanti nkunu nafu l-forza tar-Rieħ. Sewax, huwa fattur ukoll, speċjalment il-bastimenti l-antiki, illi ma kienux jifilħu kull rieħ. Jekk ir-rieħ kien ikun eċċessiv u kien ikollhom ħafna qluħijiet, ħafna qluħ di wkoll Malti mawweġ, ma jekkellimna. Il-bastiment jinqaleb. Mela allura kanu ivvintaw l-iskala Beaufort. Jiġifieri mhux Maltija li żgur. Però Joseph Caruana, grazzi għax-xogħol tiegħu, il-ktib nagħmellek riklam Joseph, il-ktib terminoloġija Maltija ta' nawtika Maltija. Itina it-tifsir tal-Beaufort bil-Malti u jtina id-deskrizzjoni tal-Rieħ il-forza. Il-nos li l-forza tal-Rieħ, forza wieħed, forza tnejn, l-ħaniezi. U ħdejħan il-veloċità tal-Rieħ. U fl-istess ħin qegħdin l-veloċità hija s-saħħa. Għax kemm għandu l-veloċità Rieħ iktar għandu saħħa. U għandek skala li wieħed jista' jikkalibra. Xi jekk għandu joħroġ il-baħħar jew le. Aħna jdu riħ ħafif, ziffa ħafifa. Riħ moderat, x'inhu moderat? Hemmhekk qed titik il-figura eżatta. U nista l-baħar dawn kienu jaħuhom tajjeb. Għaliex bihom kienu jikkalkulaw kemm tiflaħ id-dajsa tagħhom. Li tisma' id-dajsa tiegħi jiena ma li titla' forza erba' inżarma għaliex iktar ma tiflaħx. Ftakru li l-duzzijiet u l-kajjikki tagħna u l-Firilli ma kellhomx kontrakarina. Kontrakarina hija dik id-twila li tidher fuq dal-mudell. Dik qiegħda l-kontrapis, apparti li qiegħda biex il-bastiment ma jimxiex mar-rieħ, ma jaqax mar-rieħ. Qiegħda wkoll għall-kontrapis. Il-luzzijiet tagħna, il-kajjikki tagħna, il-Firilli tagħna, id-dajsa tawdix tagħna, ma kienx ikollhom il-karina bil-kontrapis biex tagħmel tajjeb. U allura fuq ċertu rjaħat jiġu kollhom jew inaqsu l-qluħ, inaqsu l-erja ta' l-qluħ, tajjeb, jiġbru l-qluħ, iqassruh, ċekknuh,
jew kellha ma jbaħrux għaliex hekk ikun periklu li jinqalbu. U kien hemm każijiet li nqalbu, kien f'riċerka preliminari li għamilt sib li pereżempju fin-1930-32 kien hemm billi xi żewġ bastimenti ta' luħ li nqalbu. Ġifieri mhix xi ħaġa ta' barra minna. Jien fl-attività li mmur meta mmur sqallija, dajjes inqalbu rajt ukoll. Dajjes li qas minnhom l-arblu rajt ukoll. Ġifieri taħsbux li għax inti għandek l-armar kollox sew u tista' toħroġ kurrieħ. Id-dajsa għandha il-limitazzjoni tagħha u d-dajjes Maltin mhumiex speċjali għandhom ukoll il-limitazzjoni tagħhom. Din importanti ħafna, din internazzjonali l-ewwel nett, meta ngħidu forza tlieta, forza erba', eċetera, eċetera. Dak ma kulħadd l-istess, universali ġifieri, diġi adottata universalment. Sewwa din ilha mis-seklu 18 di. Ejtin ħaġa jidher. Ġifieri xi ħaġa li hija universali. Jekk mur l-Italja tgħidu forza 6, l-istess veloċità għandek. U l-istess effett fuq il-ġismu. Jaħawi il-baħar kif inhu kundizzjoni tal-baħar. Jekk tinnutaw fl-aħħar titkaxxi huma vojta għaliex għax tant tkun qawwi li ħadd ma jkalkulah il-baħar imbagħad. Ma jkunx hemm biex. Marrieħ jkun ukoll is-sħab. U hawnhekk nerġa' nirringrazzja lil Miklem Malti li tagħna l-ismijiet ta' sħab bil-Malti. Jiena ngħid il-verità ma tantx jien akkanit fuq il-Malti, llum ninqeda bil-kompjuter sfortunatament bħal ħadd ieħor nara xejn il-Windfinder u jtejn il-forza u l-antiki mhux hekk. L-antiki kienu jbassru t-temp ukoll misħab. Fil-ktieb tal-Lejn Sajla l-Baħar Rasu Jibsa. Isemmi karattru, Kalandra. Mhux Kalandra, sorry. Issa nilkom bħalissa mhux idur li semmi. Anyway. Illi dan kien kapaċi ibassar it-temp misħab li jara. Tifhmu ġifieri importanti għall-antiki kien importanti ħafna. Il-rieħ minnu nnifsu jirrifletti x'tip ta' ġem ġej. U kienu jbassru it-temp ġej. Niġu issa l-qluħ, mela l-ewwel forma ta' qluħ kienet kwadru mhux għax kwadru. Ġifieri, il-fatt mhux kwadru skweri, se jkun naqri twal jew naqri inqas minn naħa jew oħra. Kwadru għax kien ikun kartabun bejn il-linja pruwa poppa tad-dajsa. L-Ingliż jgħidu square. Tajjeb, ġifieri kien ikun kwadru mela għandek il-linja pruwa poppa tad-dajsa u l-qluħ kien ikun jaqsam attravers il-bastiment u kien ikun minn dan biex ir-riħ imbuttaħ minn wara u kien tajjeb biss biex ir-riħ imbuttaħ minn wara. U fatt kienu jużaw ħafna l-imqadef ukoll. Sewwa, mela d-baħħir dak iż-żmien dan inċidentalment huwa modell li qiegħed il-Mużew Marittimu. Tajjeb, importanti dak il-Mużew Marittimu, xi bastiment Feniċi u xi ħaġa hekk. Kien jirrispondi biss għar-riħ minn wara, mela d-baħħir kien kondizzjonat. Jekk ġejjelek minn wara, nużaw il-qluħ, jekk le, jew ma nbaħħrux, jew morru bil-qdif. U mhux ħaġa faċli taqdef kontrarja, nassigurakom. Simili tiegħu l-istess mudell ieħor il-Mużew Marittimu, l-oħ kwadru tal-merkanzija, bastiment tal-merkanzija, mirkeb tal-merkanzija. Insibu ieħor tal-gwerra, ċini ta' unika tal-gwerra. L-istess beqluħ minn wara bil-loħ kwadru, ġifri kartabun mal-bastiment jimxi bil-riħ favorih biss. U hawnhekk niġu għar-rivoluzzjoni fil-fema tiegħi importantissima fit-tbaħħir u fin-navigazzjoni. Il-qluħ Latin. Aħna għandna d-dajsa tal-Latini. Hawnhekk għandna l-familja Joseph Caruana u l-familja tiegħu kienu jibnuhom. Fil-fatt fil-ktib tiegħu hemm imniżżel ukoll x'kien hemm u hemm ħafna tarif interessanti dwar id-dajsa Tawdex. Id-dajsa Tawdex ngħidula id-dajsa tal-Latini, sa għandna kanzunetta id-dajsa tal-Latini. Tajjeb ngħidula d-dajsa tal-Latini, appuntu għax kienet armata b'dan it-tip ta' ċoe b'da ta' dik in-naħa. Li għalkemm dawn it-tnejn huma Latin, dan huwa Latin ngħidulu normali, u li jgħidu Latin setin jew setin. Tajjeb, u l-qluħ tagħna tal-dajsa Tawdex huwa dak it-tip. Ikun hemm raġunijiet ħafna drabi dak it-tip, normalment dak it-tip hu tal-manuvrabbli. Għaliex jekk jiddeċiedi jista' jbaxxih u jaddiħ naħa l-oħra
naħa l-oħra tal-arblu. Issa nispjega aktar tard. Mela hawnhekk dejna il-pluh Latin. Il-vantaġġ ta' pluh Latin kien li kien kapaċi jitla' kontra rieħ, x'jiġifieri titla' kontra rieħ. Dritt fir-rieħ ma tistax titla'. Għaliex? Għax il-pluh isir bandiera, jibda jperper. Mela dajsa bastiment tal-pluh dritt fir-rieħ ma jistax jitla'. S'issa għadhom ma vventaw xejn li jista' jitla' dritt kontra rieħ. Imma jista' jitla' angolu għar-rieħ. Tajjeb. U d-dajsa tal-Latin żviluppat dik il-ħila, dik it-teknika. Biex bastiment, flok jitla' dritt għar-rieħ għax ma jistax, kien jitla' f'angolu ta' bejwietu ieħor ħan nitkellem, sa nitkellem fuq iktar tarda, ta' 45 gradz. Fuq kull naħa tar-rieħ. Mela hekk ir-rieħ ġej minn fejn qiegħed jien. Il-bastiment ma jistax jiġi dritt kontrija, imma rrid imur angolu 45 grad sewwa, u jerġa' jdur, jibbordja ngħidu, jieħdu takk, u jaqsam għan-naħa l-oħra, mbagħad infehmkom iktar tard. Imma issa l-prinċipju l-iżvilupp importanti li ġab miegħu il-Latin għaliex għax issa mhux kondizzjonat bir-rieħ impoppa. Mela d-baħħir il-kummerċ ma kienx restritt, infetaħ. Mela hekk ir-rieħ ġej minn Sqallija, xorta stajna nbaħħru lejn Sqallija, neħdu iktar ħin iva imma nbaħħru aħjar milli taqdifa. Sewwa, ġifieri dak kien żvilupp importanti ħafna. Hawnhekk dan huwa wieħed replika ta' bastiment antik medjuvali. Mis-Silisja llum ngħidula l-Armenja, ma dak iż-żmien kienu jgħidula s-Silisja, kellha l-port tagħha. U dawk bħal-Feniċi kienu naviganti, il-Feniċi però l-kwadru kellhom. Is-Silisja dawn kellhom dew jużaw il-luħ Latin. Inizjalment il-luħ Latin ġie introdott fil-Mediterran mill-Arab. Bħala introduzzjoni għadhet għaliex għax aktarx huwa l-oriġini tiegħu hija l-Vant imbiet. Imma l-Arab li kienu dak iż-żmien jinnegozjaw ħafna mal-Vant imbiet, daħluh u bdew jużawh fil-Mediterran u mbagħad qabad mal-pajjiżi tal-Mediterran. Għaliex għax kien effiċjenti. Sewwa, dan huwa mis-Silisja, da ġie Malta. Fil-fatt ta' kont lajt fuq, tkellimt mal-kru u fil-fatt ġibthom il-Mużew Marittimu jagħmlu vista hawnhekk għax interessanti. Sewwa, daqsxejn turiżmu fajda tih. Imma hija replika, bastiment replika ta' bastiment medjuvali kif kienu jikkummerċjaw dak iż-żminijiet fil-Mediterran. Jixbħu id-dewa, u xeġġus id-dewa jgħidula, qed ta' tajjeb orrajt, bl-Ingliż id-daw. Li huwa bastiment medjuvali qarbi. Fil-fatt dan huwa tal-Qatar, dak ġew Malta milux. U fil-fatt bħalissa qiegħed għand Bezzina, x-xipjar ta' Bezzina, għandu 8 xhur hawnhekk. Imma dak għamel żjara, fil-fatt niżel tas-Sliema, però dan huwa replika appuntu ta' bastiment tal-merkanzija f'dan il-każ biqluh Latin. Nimxu iktar. Hawnhekk issa ġejna f'ism il-kavallieri. Il-xwieli tal-kavallieri ġieli ngħidulhom galeri aħna li kienu bastimenti tal-gwerra. Kienu bil-qaddifa, essenzjalment l-importanza tagħhom kien qaddifa, però kellhom iqluh Latin. U waqt il-ġlied kien jitniżżel il-qluh u jintużaw l-imqadef biss. Għaliex? Għax il-qdif kien iktar manuvrabbli, iktar predictable, iktar tista' tikkalkula l-veloċità tiegħu u tista' timmanuvra aħjar, u mhux suġġett għar-rieħ. Mela waqt it-taqbida kienu jmajnaw il-loħijiet u jużaw l-imqadef, però hekk għandu ġibda fit-tul biex imur minn Malta Sqallija dawn. Ma jqgħodx imur biqdif, hekk għandu l-luħ, juża l-luħ u kellhom il-luħ Latin. Di incidentalment hija xini ta' żmien l-ordi, jidilli ta' żmien ta' Gramastru Pintu minn għalija. Derowan, sorry, ta' Derowan. Imżejna ċerimoni. U fil-fatt taraw imżejna. Tara, imżejna bil-bnadar, eccetera, u fjammi u xnafien, fjammi tal-drappe, ġifieri. Mhux Malta, imma il-bastiment tal-għabari. U jekk innotaw, l-luħ kien irrigata, il-versi tiegħu kienu kulur differenti. Nimxu iktar. Dana ieħor data Pinto, l-istess jixbħu. Minn hemm niġu għal modelli li għandna fil-mużew hawnhekk Marittimu. Daw tistgħu tarawhom ġifieri, għandek sew galeri tal-gwerra u għandek anke ix-xabekk li huwa tip ta' mirkeb tal-merkanzija l-iktar. Dan huwa l-istess mudell ta' xini
Da għamlu s-Sur Joseph Muscat u minnaw nixtieq insellimlu għaliex Joseph Muscat ta' wirt kbir dwar il-kitba tal-opri tal-baħar, speċjalment Maltin, dak li kienu jibaħru fl-baħar Maltin, għandu diversi pubblikazzjonijiet u nsellimlu minnaw, irreferejt ħafna għax-xogħol tiegħu, però apparti li kien kapaċi jikteb, kien kapaċi jagħmel daw il-modelli. U għaw il-mużew tagħna fortunati li għandna da xogħol sabiħ ta' modelli. Incidentalment daħħaret 7 bolli fuq. Il-Posta ta' Malta ħarġet 7 bolli tal-modelli tax-xwieri tal-kavallieri. Dan mbagħad issa morna naqra oħra, dan huma bolli tal-kavallieri, il-kavallieri ta' San Giovanni ordni sovrana. U ħarġu 7 bolli, wieħed minn ħafna, bix-xwieri tagħha, bil-galeri tagħha. Interessanti minn dak l-aspett ġifieri. Jekk taraw ġifieri f'datu ma bil-euro, però dak li ħarġu anke bil-munita xejdula bħalissa. Bil-munita tal-kavallieri għandhom il-munita tagħhom, però mbagħad reġa' ħarġ is-set wara li daħlet il-euro. Hawnhekk dan minn fejn nistgħu nieħdu informazzjoni u nistgħu nitalmu mhux bejn wieħed u x'kienu. Dan huwa wieħed mill-affreski ta' Lecco, il-palazz. Li fis-sala tat-tron għandek l-affreski li jgħidulek l-istorja tal-assedju l-kbir. U hemmhekk qed naraw il-wasla tal-Ottomani bil-bixwini Latina. Jekk tinnotaw bil-Latina. Nagħmel l-enfasi fuq il-Latin, għax il-Latin ta' possibiltajiet sewa għall-kummerċ, kif ukoll għall-navies, għall-bastimenti navali tal-gwerra, kif semmejna, għall-galeri tal-kavallieri, kellhom il-luħ Latin, meta għandhom it-tul da mhux qogħdu jaħdmu, kienu jaħdmu bil-luħ. Meta jiġi għall-battalja imajna l-luħ u juża l-qaddiefa. Għal-qaddiefa jkunu aktar friski u jista' jimmanuvra aħjar. Din il-favorita tiegħi il-munita ta' 10 cents li kellna qabel tal-10 ċentesmi. U fiha appuntu il-galera ta' Derowan. Hija munita sabiħa ħafna. Jien meta nsiefer u niltaqa' ma' kollegi tiegħi dawn li jistidnuni biex nieħu magħhom fl-ġrijiet, normalment intellalhom waħda miegħi. Għax hija xi ħaġa tagħna l-Maltin li qatturi l-oħlatin li sfortunatament m'għandniex naraw iktar minnhom. Dan huwa bovu, dan huwa tip ta' bastiment. Arnold Cassola jsemmih fil-klib tiegħu li kien jagħmel ħafna traġitti bejn Malta u Sqallija l-merkanzija. Apparti dan hemm oħrajn bil-brig, brigantini, oħra. U wkoll l-xpunara. Però tal-bovu, il-bovu kien popolari mhux ħażin. Din hija replika ta' xini tal-kavallieri, ma hija replika. Kienet saret tal-ġublew jidilli tal-fidda tar-Re George. Kienet inħadmet it-tarzna. Dak iż-żmien tinsewx konna kolonja aħna. U rridu jagħmlu ġest, manifestazzjoni b'ċelebrazzjoni tal-ġublew tar-re. U għamlu din, illum ma nafx sar minnha. Hawnhekk naraw daqsxejn it-tipi ta' loħ differenti. L-ewwel wieħed ta' din in-naħa loħ kwadru. Il-Miklem Malti jgħidu id-dritt, loħ dritt. U xek ġus, ikkorreġini. Id-dritt. Mela. L-oħrajn li huma ġew karwana jsejħilhom foreign daft. Jiġifieri bħal dan il-loħ ta' hawnhekk l-armar mhuwiex iktar kartabun mal-linja pruwa poppa, imma huwa allenjat pruwa poppa. U mbagħad għandu l-mekkaniżmu kif jiċċaqlaq, imma huwa allinjat il-loħ pruwa poppa. Fore and daft. Il-Miklem Malti jgħidu la ġemba. Teknikament ma jiffittjax. L-luħ aħna qatt ma ngħidulu la ġemba. Għax kull l-armar tal-luħ tad-dajjes u l-bastiment tal-luħ huwa kollu maċ-ċentru. Għaliex għax kif ikollok fuq naħa, inti ikollok fuq naħa l-oħra. Għax kif inti taqleb il-bord, l-istess sitwazzjoni se tiġi fuq naħa l-oħra. Mela ma tistax tkun żbilanċjat fuq naħa minnhom. Mela jekk tinnotaw l-arblu fin-nofs ikun, ma jkunx la naħa u roqqas oħra. Fin-nofs tal-bastiment, jekk tara il-wisa travers tiegħu, tajjeb, inti taraħ fin-nofs l-arblu, mhux se taraħ fuq ġenb wieħed. Tajjeb. Ġifieri hawnhekk insiba teknikament insiba diffiċli biex nifhem il-konnessjoni għaliex ngħidulu ta' ġemba. U għandek il-loħ dritt kwadru, it-tarkija, inċidentalment din mhix tarkija Maltija. It-tarkija Maltija tintrama daqsxejn differenti, niġi għalih aktar il quddiem. Għandek ir-randa, dak li bl-Ingliż ngħidulu gaff sail, u għandek il-Latin.
Ma dak l-istanżit ieħor il-mezza tarkija, it-tarkija mezzana ċoħe, li hija l-aksin li ġwali aktar il-qoddim. Din mhijiex evoluzzjoni, il-qabża kienet minn l-oħ dritt għal l-oħ latin. L-oħrajn huma varjazzjonijiet biex inkun ċar. Jiġifieri din mhijiex evoluzzjoni kif żviluppa l-oħ latin, imma daw it-tnejn huma varjazzjonijiet li oriġinaw wara l-oħra latin. Din hija l-Xprunara, l-iktar ngħidu aħna biċ-ċopra tal-baħar famuża li kienet tivvjaġġa bejn Malta u Sqalija. Arnold Kassola fil-ktieb tiegħu semmiha bħala l-iktar bastiment, korreġini Arnold, li traġitta bejn Malta u Sirakuża. Għax Arnold għamel il-riċerka li għamilha mal-port ta' Sirakuża. Jiena konvint li portijiet oħra l-istess pattern ikun hemm, l-istess xejra ikun hemm. Għaliex, għax l-Xprunara ma kienx goffa, kienet ħafifa. Incidentalment, mal-barranin aħna magħrufin li l-Xprunara konna nużawha kontrabandu. Issa kemmu veru le, ma nafx, ma naħsibx li sejrin żmerġ wisq. Skużi Arnold? Ma fimtekx. Veru, ekku. Insomma, għadna bil-kontrabandu sallu, ġifieri naraw l-aħbarijiet. Il-differenza mhux Xprunara, se nużaw tankers, ma insomma. Ma dan huwa mudell ta' Xprunara, marmata bil-Latin, bil-loħ Latin. Issa jekk tinnotaw di jgħidu li hija il-prekursur dik li stimulat l-iżvilupp tad-dajsa tawdex. U fil-fatt bħala qassim, apparti l-arbru ta' wara, żewġ ċarbli, żewġ luħiet il-manistra u t-trinkiet. U man għandu l-uħtaq u d-dinja duru l-palakkun. Jon kella l-flok. Tajjeb. Min kwadri li naraw diversi prints, hawnhekk taraw kwadri mdawrin bihom hawnhekk il-mużew. Sewwa, nitalbu wkoll x'tip ta' bastimenti kellna fl-ibħra. U jekk taraw dan għandek Xprunara pereżempju, u għandek oħra bit-Tarkija u għandek bastimenti oħra. Daw insibhom fonti ta' informazzjoni. Jien meta nara kwadru mhux nara kuluri, li nara x'tip ta' bastimenti fih. Għaliex għax tirtijaj huwa inklinat lejn dik id-direzzjoni. U nista' ngħid li għandna ħafna kwadri Malta għad-daqs tagħna li jagħtu stampa ta' x'tip ta' bastimenti kienu jiżuruna, kienu jagħmlu l-kummerċ, u nkella bastimenti tal-gwerra kienu f'pajjiżna. U jekk inħarsu lejn dawn it-tip ta' pitturi, dawwa l-istess għandek bastimenti riggjati bħal-Briganti, pereżempju, jew eċetera. Oħrajn bil-Latin, oħrajn bit-Tarkija. Apparti li hemm Nettudu li m'għadux postu u saqjet il-palazz. Dan l-istess kwadru ieħor hawnhekk taraw ħafna minnhom da wara mdawrin. Il-Mużew Marittimu għandu kollezzjoni Alla jbierek. Dan interessantissimu, dan għandek assalt, kif spjegajt l-ewwel jien, assalt tax-xwini tal-ordni kontra bastimenti ottomani. U jekk innotaw il-galeri sejrin għall-attakk, u nnotaw mingħajr luħ sejrin bl-imqadef. Għaliex, għax beqluħ ma tistax timmanuvra, beqluħ biex timmanuvra tagħti kas ir-riħ minn fejn hu ġej. Se nitkellem fuq iktar tard. Mela allura jekk tinnotaw meta qatt jassaltaw bastimenti ieħor, bil-qdif għarhom kollha bil-qdif. Tajjeb. Xejn oħra l-istess għall-interess l-oħlatin, eċetera, eċetera. Mill-pitturi u mill-arti nitalmu ħafna x'tip ta' bastimenti kienu hawn f'pajjiżna. L-istess għandek Tarkija, Latin, bastimenti xibsaw b'diranka żmien Ingliżi da. Sewwa għandek il-varjetà kollha. Xprunari. Jiġifieri jekk qed tfittex l-istorja marittima ta' Malta, daw il-kwadri huma ta' għajnuna kbira. Hawnhekk niġu mbagħad għal sett ieħor ta' informazzjoni li tista' takkwista mill-kwadri ex voto. Għal min ma jafx l-ex voto kienu kwadri. Illi in-nies mhux in-nies tal-baħar biss kienu jagħmluhom, imma partikolarment in-nies tal-baħar kienu jagħmlu weda jekk isalvaw mill-arqa, mill-maltempata, jekk ma nqabdux mill-Ottomani. Sewwa u kienu jagħmlu kwadru meta jsalvaw, jiġu fil-Knisja fejn jagħmlu l-weda u dan kwadru kien jitwaħħal fil-Knisja jew kappella skont il-weda li tkun. U dawn jirrakkuntaw ħafna affarijiet għax apparti li jirrakkuntaw l-istorja, jirrakkuntaw ukoll x'tip ta' bastimenti kienu jintużaw. Jiġifieri hawnhekk għandna fonti ieħor ta' informazzjoni
fuq ċertu perjodu ta' Malta. Dawn ħafna drabi iktar bil-1700s kienu l-iktar invoga, u mbagħad inqataw fi żmien Ingliż bdew jonqsu. Hemm ukoll żmien Ingliż, pereżempju dak qiegħed tal-ħerba bil-Kirkara. L-istorja faċli, għandek mirkeb ġifen Ottoman u ieħor Malti. ċoħe Malti, ta' żmien il-Kavallieri, la konna ta' żmien il-Kavallieri, bil-bandiera tal-Kavallieri. Dik hija l-bandiera, navali tal-Kavallieri. U dak huwa dan huwa l-oħ Tarkija, u l-oħra huwa l-oħ Latin. Mela inti kellek mhux wieħed tip ta' luħ li jelimina lil ieħor, għalhekk qedtilkom il-sekwenza li rajna qabel ma tfissirx sekwenza ta' żvilupp evoluttiv, imma ta' differenzi ta' rigging ta' armar for and aft. Tajjeb, u fil-fatt hemmhekk qed tarawhom it-tnejn il-Latin u t-Tarkija. U tinduna il-bastimenti ta' kara, il-Ottoman għax għandu l-qamar, għandu l-bandiera bil-qamar. Liħor bis-salib ta' reliġjon, ngħidu s-salib ta' reliġjon. Sewwa, dak is-salib tal-Kavallieri. ċoħe mhux is-salib tal-Kavallieri ta' 8 ponot, imma s-salib tal-Ordni. Dan interessanti, l-istess ex voto. Hawnhekk għandek luħ medjevali, Venezjan. Għaliex għax hemm il-bandiera ta' Venezja. Il-kurjożità fuq da li huwa ikona. Mhux bħal kwadri tal-pittura l-oħra, tal-ex voto, pittura normali, huwa ikona. U jfisser li xi ħadd minn reliġjon ortodossa. Jew xi ħaġa simili, knisja tal-Lvant. Tajjeb. U fil-fatt il-weda saret u qiegħed il-mellieħa. Taqiet il-mellieħa. Tara differenza fl-armar tal-ruħ. Liħor iktar reċenti minnu, dak qiegħed ħażabbar. U l-istess huwa forma ta' ikona. Mela huwa ta' bastiment li ġej mill-Adriatiku, dak iż-żmien il-Venezja kellha ħafna kolonji mal-Adriatiku kollu. U jista' jkun bastiment minn dawk l-inħawi li kienu forsi jagħmlu xi negozju b'dawn l-inħawi nqabduh mal-tempju xi ħaġa u spiċċaw għamlu l-weda u l-kwadru tal-weda u fonti ieħor kif nitalmu wkoll x'kienaw, x'tip ta' kummerċ marittimu kienaw. Dan ukoll simili ta' jidher li qiegħed nagħliha bil-Kirkara. Bil-Kirkara da. L-istess idea għandek il-Latin u għandek it-Tarkija. U jekk il-nota il-Latin kif inhu armat hemmhekk ir-riħ ġej minn wara, ir-riħ impoppa. U l-luħ qiegħed wieħed fuq naħa, u miftuħ, wieħed fuq naħa, u fuqha, ċiġifieri. Il-luħ jinfetaħ, ma nafx, Thomas, fejn ma Thomas, hekk jogħġbok tista'. U kif jinfetaħ luħ. Il-luħ jinfetaħ ara, dak huwa. Meta rriħ ġej jimpoppa minn wara ġifieri, il-luħ jinfetaħ wieħed fuq naħa, u fuq oħra biex inqabad iktar rieħ. Niġi għalija aktar tard. F'dal kwadru qatt naraw xi ħaġa simili, spjegata. Bil-Malti ngħidulu l-imsallaq, Joseph l-imsallaq ngħidulu mhux hekk. Imsallaq, hawn min jgħidu kruċjat. Imma skont jgħidli? Issa niġi għalija, Peter, niġi għalija l-poppan fi. Ma nsejtik xara taħseb. Sa niġi għalija x'issa se nitkellem fuq il-bordjaturi iktar quddiem. Għalissa nitkellem daqsxejn fuq kif nitalmu minn x'għandna madwarna. Nimxi oħra, dana l-istess, dan għandek xprunara, jekk tinnotaw m'għandix iqluħ kollu, iqluħ imnaqqas, għaliex għax mal-temp. Mela hekk kienu mal-temp, qedtilkom qabel li dajsa tista' tinqaleb. Mela jiena x'inhi s-soluzzjoni? Innaqqas mill-qluħ. Mela hekk dak kellu żewġ arbli bil-qluħ, naqqas wieħed minnhom. Terġa' issa nurikom ieħor jista' jiċkien iktar iqluħ. Ngħidilkom il-għala għaliex għax inti ġieli mhux ġieli, ħafna drabi kien ikollhom iktar minn sett taqluħ wieħed u hemm wieħed jgħidu issa niġi għaliha. Dan l-istess ara b'żewġ bastimenti l-istess berriħ hemm poppa. U mbagħad hemm dak iqluħ trianglu fin-nofs hemm fuq. Xi ħadd mill-mużew ta' Ħażabar qalli jgħidulu kapuċċo, qatt ma smajta jien. Tajjeb, luħ partikolari, naraw iktar ukoll iktar quddiem ripetut, ma nexxilix insib ismu propju. Imma l-istess luħ il-riħ minn wara, meta għandek luħ miftuq naħa u luħ miftuq oħra, ifisser li riħ ġej minn wara. Huwa mod kif tinterpreta l-arti. Biex ngħidlek. Dan huwa hawnhekk se niġu għal l-istess xili ieħor. Ex voto wkollha. Ħelesa mill-maltemp. Għaliex għażiltu ritratt
Għax għandu loħ żgħir wieħed taraħ il-loħ tal-maltemp. Li xaktax kienu jgħidu l-ċilikka. Sewa is-sajjieda l-istess, is-sajjieda apparti l-loħ normali u l-loħ mezzan kien ikollhom iċ-ċilikka. Mela meta jkun ħafna rieħ, iċ-ċilikka bl-Ingliż huwa storm sail. Tajjeb huwa loħ żgħir ħafna b'saħħtu u jużawh għal-maltemp, meta jkun hawn il-maltemp. Meta jkun hawn il-middle sea race, it-teliqa tal-jottijiet li ddur ma' Sqallija u tispiċċa Malta. Xi drabi nqabdu f'maltemp. U normalment il-jottijiet moderni iċ-ċilikka, il-storm sail, ikun aħmar jajjat. Għaliex biex issibu malajr. Huwa loħ żgħir. U fil-fatt jekk tinnotaw mill-arbli kollha biċċaq loħ żgħir għandu. Għaliex għax loħ żgħir jagħti stabilità il-bastiment. Ma joqgħodx jitbandal minn naħa l-oħra. Tajjeb, u fl-istess ħin billi huwa loħ żgħar ma jinqalibx. Iċ-ċilikka. Tal-istess storja għandek żewġ bastimenti tal-loħ Latin, f'dan il-każ it-tnejn huma Latin, u l-istess għandek l-Ottoman din il-Madonna tad-Dawl ħaż-Żabbar jew Itilajn x'imkellem. Kwadru żgħir ma sabeħ ħafna. U għam niġu għalija l-isbaħ ex voto li għaw u naħseb iktar wieħed importanti. Taqja ta' wek il-mużew hawnhekk huwa il-battalja ta' Lepanto. Tajjeb, ftit ilu fis-7 ta' Ottubru normalment issir il-festa tal-Madonna tar-Rużarju, xi ħaġa hekk traqas il-propja, għaliex għax hija r-rebħa tal-battalja ta' Lepanto. Meta l-insara rebħu lill-flotta Ottomana. U l-interessanti l-istess, għalkemm jgħidu l-uħ Latin, ma jfissirx li kien tal-Ewropej. It-torok, l-uħ Latin kellhom ukoll. Kif rajna mid-dewa, mid-dewa. Sewa. Issa interessanti dan, apparti ma nafx min jaf l-istorja, li l-uħ huwa xwini normali. Fin-nofs għandek 6. Dak kienu ikbar, dak kienet l-arma sigrita Venezjana, għaliex? Il-xwieri, il-galeri, kienu l-imqadef fil-ġnub. Però l-kanuni kienu jkunu fuq quddiem jew fuq wara, sorry. Il-Venezjani ħolqu bastiment tal-luħ. Illi, apparti d-dif, għamlu fil-lira fejn jistgħu jagħmlu l-kanuni fil-ġnub. U l-Ottomani ma kinux jafu biha di. U ma l-lira ħasbu għal tal-merkanzija baqgħu għaddejjin. U l-Ottomani attakkat. Kif attakkat daw fetħu kollox. U għamlu ħerba mill-flotta Ottomana u hemm bdiet ir-rebħa tal-battalja tal-Lepon. Enhom daqsxejn jirrieħ ukoll, imma essenzjalment hemmhekk inbidlet l-arkitettura navali tal-bastimenti, għax imbagħad il-bastimenti bdew jinbnew li jistgħu jieħdu l-kanuni fuq il-ġnub. U allura il-gwerer navali bidlu l-orjentamenti tagħhom. Ma baqgħux iktar min jidħol ġol ieħor, qabel kienu min jaħbad ġo xulxin, min ikisser il-ieħor. Jew kellha bil-kanuni fuq quddiem biss. Hemmhekk għandek il-kanuni fil-ġnub. U mbagħad ġew ix-ships of the line, meta ngħidu bl-Ingliżi jgħidu l-broadside, giving a broadside, jiġifieri jagħti kanunata, il-kanuni kollha ta' naħa jisparhom f'sart. Mela. Fonti oħra ta' informazzjoni huma l-graffitti. Marx insihom daw. Joseph Muscat, isemmi li hawn graffitti anke preistoriċi li b'xi mod jindikaw li l-ewwel nies li ġew Malta ġew Bopri li kien fihom il-loħ. Però fil-diversi knejjes li għandna ma' gżiritna, u normalment huma s-santwarji tal-Madonna, Madonna tal-Ħliena, il-Madonna tal-Ħlas, il-Madonna tal-Mellieħa, il-Madonna ta' Ħażebbuċ, hemm waħda tal-Wiez, hemm oħra Ħażebbuċ Ħalmuxi ukoll. F'diversi knejjes Knisja ta' Birkirkara, is-santwarju tal-Mellieħa, is-santwarju tal-Ħerba, ħafna drabi jsibhom santwarji tal-Madonna. U ma donna il-devozzjoni tal-Baħħara kienet lejn il-Madonna, taħt niċċa jew oħra, jew taħt kappella jew oħra. U dawn issib diversi imxerdin ma' gżiritna. Huma wkoll fonti ta' informazzjoni dwar id-baħħi bil-luħ f'dak iż-żminijiet. L-għana każ ieħor, dina stampa ġenerali ta' diversi tipi ta' bastimenti ta' luħ. Għandek minn żmien il-Ġizzjani, il-Vikingi, għandek minn kollox jiġifieri. U jibqgħu sejrin sanka aktar reċenti. Bastimenti tal-luħ, bil-tal-Latin. U hawnhekk qegħdin forma siluettata għaliex il-bastimenti kien ikollhom l-isem tagħhom, it-tip tagħhom, il-brigantin.
il-Barkentin, tajjeb, l-Skuna. Jiġifieri hemmhekk il-Gulf Qatar iktar reċenti, dak normalment huwa l-uħ tal-Ewropa ta' fuq, mhux l-uħ tal-Mediterran. Il-Mediterran baqa' marbut ħafna ma' l-uħ Latin. Baqa' marbut ħafna ma' l-uħ Latin il-Mediterran. L-oħrajn huma tal-pajjiżi tal-naħa ta' fuq tal-Ewropa ħafna drabi u l-Amerika. Però dak huma schooners, il-brig kara, fuq il-rikċiet il-bastiment sħiħ. Joseph Muscat, Joseph Caruana għandu t-tpinġija tagħhom ukoll, spjegati bl-ismijiet ma nqgħodx nirrepeti għalhekk. Għandna fonti ta' informazzjoni wkoll anke mir-ritratti antiki tan-nostalġija ta' Malta. Hawnhekk pereżempju qed naraw jidher li jiena hija xprunara dik. Qiegħda fiċ-ċirku hemm fuq. U bastimenti ieħor. Il-portana. Xprunara l-oħ Latin. L-oħra l-oħ imħallat, l-oħ kwadru għandu jidillu xi randa fuq wara. L-istess qed naraw bastimenti oħra tal-loħ tal-nostalġija ngħidlhom jiena, jiġri ta' żmien antik, Malta vintage fil-fatt din hija kartolina. U taraw bastimenti tal-loħ biex taraw l-importanza tal-loħ tar-rieħ għal pajjiża. Kien fonti ewlieni ta' enerġija ta' traġitt bejn Malta u pajjiżi li l-minxtutna. Anka wkoll Malta għawdex se nsemmu aktar il-qudiem. Dan huwa riċenti ħafna. Bastiment tan-Navy Arġentina, Messikana sorida. Messikana, kultant iżuruna minn huwa mitħla miegħi jaf li x'kultant nitfa' xi ritratti minnhom fuq il-Facebook, nkunu qed narhom deħlin u ċkun isbieħ joffru spettaklu. U da żmien jintużaw, da tip ta' bastiment jintużaw għat-taħriġ tal-uffiċjali tan-Navy ta' diversi pajjiżi. L-Italja għandhom nagħmel Vespucci pereżempju, u jgħidu l-isbaħ bastiment tal-luħ fl-era ta' moderna. Dan Messikan. Milux daħal wieħed tar-Romanija, il-Mirsea. Daħal dal-għodu għaw l-bieraħ, daħal il-Sea Cloud li huwa mhuwiex tal-uffiċjali tat-taħriġ, huwa turistiku. Għaw minn bat jużat bastimenti, għatu risku. L-użu kummerċali pratikament spiċċa. L-użu tal-baħħir bil-rieħ kummerċali u militari spiċċa. Jintuża biss jew għat-taħriġ jew għal skopijiet turistiċi. Dana wkoll dan interessanti il-Maltese Falcon. Jismu l-Maltese Falcon. Bħala bastiment jismu l-Maltese Falcon. Bastiment modernissimu. L-istess idea tal-bastiment tal-luħ, però kollox automatik, tafas buttuna u jinżel il-luħ. Tafas buttuna u jerġa' jieħu l-luħ lura. L-arblu jitnutaw mingħajr sarsi u mingħajr x'ismu, idur. L-arblu jdur, mekkaniżmu. Jiġifieri din teknoloġija avvanzata, però fuq stimulazzjoni klassika biex ngħidilek, ta' bastiment klassiku. Għamel żmien dak kien world leader bħala referenza. Issa ħareġ ieħor jixbħu jismu l-Black Pearl. Huma jiswew miljuni. Dan ir-ritratt ħadtu waqt ir-regatta. Kif qed innotaw. Kienet ir-regatta u nserta kien qiegħed u ma stax nirreżisti. Imma biċċa xogħol min tifittxu fuq l-internet jara filmati tiegħu miexi fih spettaklu. Tanja l-oħranda li semmejna, il-Gulf Qatar. Kienu da mhux Latin da, differenti. Xorta huwa rigging antik, armar antik, imma mhux bħal Latin. Il-Latin huwa ħafna, l-eqdem wieħed il-Latin. Appart il-kwadru, il-Latin huwa l-eqdem armar tal-luħ. Hawnhekk għandna luħ taħlita. Għandek randa fuq wara. U fuq qudiem għandek it-tarkija mezzana. Għaliex għax it-tarkija mezzana bl-Ingliż hija lag sail. Lag sail, L-U-G u sail. Jiġifieri jkollok boma jew bastun fuq antenna fuq u bil-boma isfel u maqtuħ. Taraħ. U għandu r-randa, u qudiem għandu l-flokkijiet jew il-parakkun. Dan is-sess għal-terzo, dana mezza tarkija mezzana. Dana l-Adriatiku, għarġajna l-Adriatiku. Kif għedtilkom l-uħjiet huma dekorati biex jintarfu. L-armar għandek l-antenna fuq u għandek il-boma isfel. Għandu l-majistra u t-trinkett. Għandhom diversi daqsijiet u diversi għamliet. Għamlek niġu saqluħ modern.
li ngħidulu aħna l-loħ modern, il-Bermuda Sloop. Li naraw, il-jottijiet li naraw aħna mal-marina stana. Huma tip ta' loħ Bermuda, trianglu ġifieri, jekk tinnotaw trianglu. U mbagħad għandu loħ miżjud, l-spinnaker jew il-Jeniker, eċċetera. Dawn ma kien barranin l-importajnijhom għax daw inventati mill-barranin. Ma dik hija Middle Series meta kienet tibda minn Manuel Island. Kienet għadha tibda minn Manuel Island. Dan l-istess, dan naqluq modern li semmejna il-Bermuda, dan il-port il-kbir, kien daw ta' tlielaq daw, puri. Isek għandek Formula 1 prattikament. Għaliex huma jottijiet ta' tlielaq kienu ġewwa Malta biex jagħmlu tlielaq biss u huma dajjes effiċjenti ħafna. Dan ritratt il-port il-kbir. Dan kif dawn l-istess dajjes meta jonfqu il-Jeniker ngħidulu. Qabel kien ikun hemm spinnaker, kien ikun semicircle. Il-teknoloġija żviluppat il-Jeniker li jkun fuq naħa waħda jew asymmetrical sail. Jiddispjaċini qed ngħidhom l-Ingliż, però dawn huma invenzzjonijiet barranin. L-loħ ma jkunx nofstons, imma jkun jiġbed fuq naħa u mbagħad jaqleb meta jaqleb il-bord jitfgħu fuq in-naħa l-oħra. U aktar komdu biex tħadmu għax l-spinnaker fih ir-riski tiegħu biex tħadmu. Hawnhekk issa żviluppa ma qasalna bid-drab. Illum materjal sintetiku b'saħħtu ħafna bil-formaless. Illum jaqbadlek il-luħ jarmaħ bil-krejn u jidħol f'fostu għandek prattikament ġew naħta ajruplan. U il-buq issa mhix waħda mija tnejn Malti ħal. Il-katamaran, jotramaran, ġifri jkollu żewġ isom dajjes biex niftehmu moħħlin flimkien. Forsi fritra. U isfel qasadhom bil-kontra karina bħal manna dan il-jotta hawnhekk. Għaliex dik fiha l-pis. Mela żomm id-dajsa mal-ilma u toħroq frizzjoni. Da joħorġu ġewnaħ taħt id-dajsa li jkunu jitilgħu u jinżlu u d-dajsa litteralment tinqata' mill-ilma. Fl-antik kellna l-iskafi, dar tiftakrux. L-istess prinċipju. L-iskafi jekk jaħdem jidħollu ġewnaħ, jidħol ġol ilma, ma l-ispid jerfa' d-dajsa l fuq u jkollu nqas frizzjoni. Inqas mal-xismu. La, l-istess America's Cup, ara, itiru, litteralment itiru. Jieħu speed fenomenali. Dak tip ta' dajjes ta' loħ, ara, kienu taw żewġ biċċiet maqdin flimkien bit-trampolin. Il-baħrin tiegħu daw, safety, bil-crash helmets, innu taw. Bil-crash helmet, għaliex għax tant hemm speed veloċità qawwija li anke meta jaħbtu daw l-impact, id-daqqa tkun straordinarja, għax inti għandek speed, għandek veloċità qawwija ħafna. Sewa qed nitkellmu l-istess, ara, litteralment tinqata' mill-ilma. Imma ir-rigging xorta jgħidulu Bermuda għax għandu l-notion ta' trianglu ma' arbru wieħed. M'għandux jaqsess nsejnih il-Latin, ġifieri hawnhekk qed nitkellmu xjenza, fiżika qed nitkellmu hawnhekk. Sewa maqtin tara, maqtuha mill-ilma. Tara filmati tagħhom daw ibelħu il-veloċità li jilħu fenomenali. L-istess. U nerġgħu lura issa għal xi ħaġa aktar kalma u nerġgħu niġu lura għad-dajjes li huma aktar tradizzjonali. Hawnhekk nerġgħu qed naraw xprunar oħra bir-rigging. Issa jien semmejtilkom li kienet bil-Latin. Mhux dejjem. Ġilet kienet tkun bit-Tarkija, ara t-Tarkija. Tara t-Tarkija dak l-oħ kwadru se nispjegaw iktar quddiem it-Tarkija wkoll. it-Tarkija. Inizjalment għandhom stampa tiegħu hawnhekk il-Maritime Museum ukoll. Kbira bil-pittura. it-Tarkija ara mhix trianglu, hija kwadru, loħ kwadru. U s-sajjida Maltin lila kienu jużaw mhux il-Latin. Il-loħ Latin kienu jużaw l-ixprunari u d-dajjes tawdex. Ħafna drabi id-dajjes tas-sajjida kienu jużaw it-Tarkija. Ma nafx kemm kienu jużaw il-Latin, għax il-Latin huwa ngumbranti biex tħadmu. Bħala tħaddim tiegħu ġifieri, u ngumbranti għax inti għandek l-antenna twila. Mela ġa minna nfisa toħloqlok ċertu ngombru. Loħ jitla flori, mela allura iċ-ċentru tal-forza jitla l-fuq. U kien joffri laqra iktar sfidi, għalkemm hemm min jgħid mod ieħor. U din hija l-ixprunara
issa ironikament tal-bolla qiegħda barblu wieħed. U id-disin qiegħed żewġ arbi bħad-dajsa tawlix. Ma daw għadnu likom dal-affarijiet biex taraw is-sorsi ta' informazzjoni kif jitfaċċaw. Issibhom ġifieri jekk wieħed joqgħod attent jiġbor informazzjoni. U li xkun għar disin ieħor u taraw pereżempju għandha il-ħbula, nassigurakom ta' ħbula kollha m'hemm xejn żejjed minnhom. Kull ħaber għandu skop u kull ħaber għandu isem. U mhux se nispjegahom koll isem issa għax impossibbli u ma nispiċċaw qatt. U hawnhekk ħa nagħmel riklam nerġa' Joseph Caruana, aqblu t-tip ta' Joseph Caruana u dawn huma spjegati il-ħbula bl-attrezzaturi, bil-manuvri jgħidilhom sewwa. Bil-loħijiet, għax anke għandek loħijiet differenti, kollox spjegat fid-dettall. Jien sa noqgħod fuq l-iktar bażiku biex ma nitfixklux. Għax inkella ma nispiċċaw qatt. Ma l-istess tagħmel xkun nara b'żewġ ċarbi u terġa' ndarblu ieħor wara. L-istess kif semmejtilkom hawnhekk nixtaq impoġġi bil-paragun li inti kellek żmien fejn kellek il-pluħ u l-bastimenti bil-magni jaħdmu fl-istess perjodi. Hawnhekk qed taraw xprunara jew xi tip ta' xprunara u bastiment li jaħdem bil-magni. Aħna ngħidulu vapur. Sewwa, id-dajsa tawdex, dajsa sabiħ ammens, kif qed taraw il-pluħ tagħha huwa latin sete maqtuħ. Tajjeb, u li kienet il-mezz ewlieni tat-traġitt bejn Malta u Għawdex għal ħafna snin. U fil-fatt kien hemm il-ktieb ta' Steve Borch u għandu rakkont minnhom ta' wieħed li d-dera kien ibaħħar fuq id-dajjest tal-Latini u jispjega ċertu affarijiet. L-istess rittratt ieħor tagħha Notaw kemm kienet tkun mobbija. Ngħidu saru ħomma. U l-istess tara. Goes on goes. Jarawhom il-barranin, daw jieħdu pjaċir bihom jgħidu kemm għandna kemm kellna da jisbieħ. Hawnhekk ġejna semmejtilkom l-ewwel jien. Meta rieħ ġej minn wara. Ir-rieħ ġej minn wara. Mela jiftaħ qala fuq naħa u qala fuq in-naħa l-oħra biex jaqbad ir-rieħ. U ngħidulu imsallab. Hekk ngħidulu qiegħed imsallab. Bir-rieħ impoppa u Peter infila. Fejn hu Peter? Poppa nfilu x'hekk Peter. Skużi? Ekku. Għad tikkonfermaw li. L-istess l-uzzu ieħor. Issa, kif semmejtilkom, id-dajjes tawdex mhux dejjem kienu jkunu bil-Latin, kienu jkun hemm min jarma bit-Tarkija. U d-differenza tat-Tarkija mit-Tarkija Taljana. Ħa nipprova nispjega. Jekk tinnotaw, il-lassa tat-Tarkija ma tmiss mal-arblu, imma kien ikun hemm banka apposta bit-toqob ġo fih, toqob omja, jiġifieri ma jinfdux, u sieq il-lasta kienet titpoġġa. ġew waħda minn dal-ħofor skont il-boards, issa mbagħad nispjega nara. U kien ikollu il-vent u kien ikollu l-iskotta. Għandu ħabel ieħor x'aktarx huwa mbrol. U ġieli kienu jtellaw Tarkija oħra quddiem. L-għandu rieħ poppa, jew impoppa nfin f'dan il-każ. Din hija Tarkija Taljana, era Tarkija Taljana. Il-lasta taqbad mal-arblu. Daħattu jiena milux l-assajt, kont qiegħed fix-xotta u ma stax nirreżisti. U għed il-lallu, għed dana nużaħ skur. Nutaw l-armar huwa differenti fil-Tarkija Maltija għandha il-karatteristika tal-armar tagħha. Ara di Tarkija Griega. Il-lassa tibqa' quddiem l-arblu. Mela terġa' mod differenti ta' Tarkija. Tarkija bl-Ingliż huwa spritzej. It-Taljan jgħidula Tarkja. Tajjeb, imma notaw, il-lassa taqbes l-arblu. Tajjeb. Dan biex nġibkom l-eżempju kemm hija partikolari it-Tarkija Maltija. L-istess għandek luzzu jew dajsa ta' bit-Taljamar, issa kważi xprunara. U għaw għandna l-ħabib tagħna x'ismu. Il-ħabib tagħna hawnhekk mill-Kalkara. ċali. Insert ta' ħabib tagħna komuni ċertu l-Pakil. Patrick il-Pakil.
kellu dan it-tip ta' firilla, xpunara, ngħidulha ħafna affarijiet. Imma din hija armata bit-Tarkija. U nerġa' nispjega il-lasta hawnhekk qed taraw il-bank li għandu toqgħod ġo fih. Mela l-lasta mhix niżla mal-arlu, hemm bank apposta u għandu toqgħod ġo fih, nispera qed tarawha. U l-lasta taqbad ma dak il-toqba ara minn fuq għal hemmhekk. U dik hija xi ħaġa partikolari ta' gżiritna. Tista' tkun teżisti x'imkien ieħor però mhix komuni. Meta saqsejt il-ħabib tiegħi minn Napli qalli iva ġieli konna nużawha. Qalli imma l-opri żgħar, għal-opri kbar bħal din ma kinux jużawha. U din ieħor l-istess dik kienet għawdex xi ħadd semmijieli milux. Dan ritratt kien ittieħed xi 10 snin jew 15-il sen ilu, kienu għamlu esibizzjoni għaqda Awċija, kienu għamlu esibizzjoni għawdex u kien hemm da u kien hemm Luzzu bil-verità, armat bil-Latin. Però ma kinux armati skont is-sena, Joseph jiftakar. U Joseph. Dak skont semmejtlek jiena ma kienx armat skont is-sena Maltija. Ma kienx armat skont. Ma incidentalment mela min ipprova jagħmel xi ħaġa ma kienx Malti. Mela min ipprova jagħmel xi ħaġa tradizzjonali ma kienx Malti. Għaliex għax il-Luzzijiet normalment għax-xogħol. U min qiegħed għax-xogħol mhux qed jilgħab bil-luħ, jaqbad il-magna. U ma tagħti tort il-ħadd. Dan il-ħobs tagħhom huwa jaħdmu bil-Luzzu. Mela mhux qed jilgħab u jagħmel il-luħ. Jarma l-magna xi timur jistat. Dan inserjament kien ta' barrani, niġi għalli aktar quddiem. L-istess idea li għandek id-dajsa tgħawdex ma' bastiment tal-gwerra, mela dawk kienu qatt jgħixu fl-istess perjodu. Mela għandek il-bastiment tal-gwerra bl-istil u ma nafx kien juża dak iż-żmien. U għandek il-luħ Latin. U l-istess issa din hija Felukka Sorrentina. U għażiltu dar ritratt għaliex ngħid jiena aħna l-Maltin għaliex il-Latin tad-dajsa tgħawdex għamil li ħsete u ma għamilniex Latin propja. U x'aktarx ma nafx, suppożizzjoni tiegħi di, forsi tħajjarna mill-Felukka Sorrentina. Għax il-Felukka Sorrentina l-istess, il-luħ maqtuħ sete, mhux mal-lastan li taħbad kważi mal-gverta. U l-istess kop tagħha per trasporto di passeġġieri e merci. Dan huwa kajjik bit-Tarkija. Hekk kienu s-sajjieda tagħna. Hekk kienu s-sajjieda tagħna. Bit-Tarkija, kien ikollhom it-Tarkija. Kien kollu l-ħiżar jgħidulu mezzan u xekk. U kien ikollhom iċ-ċilikka. Iċ-ċilikka hija dak iż-żenjejna tal-Maltemp, kien ikollhom ħażar ħafna biex jekk jibda jafas ir-rieħ, itella lilu, u tanqas ikollu biex jimxi. U għaw sa niġu għal xismu. U xtaqt f'dan il-każ, baqgħet insemmu s-sajjieda, xtaqt insemmi ktib ta' Lino Bsajla il-baħar ras u jibsa. U Lino Bsajla qed jgħid meta l-iktar nies li ntilfu fuq il-baħar kien iż-żmien qabel ma ġew introdotti il-magni fuq il-luzzijiet u l-kajjikki, eċċetera, eċċetera. Għaliex? Għax il-luħ kien joffri sfida. Għaliex, għax kif itella r-rieħ, jekk ħattella luħ, kif semmejtilkom meta ma kellux kontra Karina, kien hemm każi fejn kienu jinqalbu. U hemm rakkonti jiena x'naf taqxejn il-baħar tal-waħx. Illi jgħidlek aqqas indur għax jekk indur jaqlibni. Il-mewġ tanti kien ikun qawwi, illi kienu ħossu vulnerabbli, id-dajsa tiġi bandla. Sawa tibda titbanda minn naħa l-oħra, tneħħi l-istabilità tagħha. Illi jekk idur kien jibżel taqbdu l-mewġa ta' qilbu. Għaliex għax ma kellux il-kontra Karina bħal m'għandhom il-jottijiet, mela ma kellux bażi soda. U kien hemm żewġ każi. Kadanja, mhux Kalandra, semmejtilkom l-ewwel, ġieli semm issa. Wieħed ta' Kadanja, ċertu Kadani, kien sajjid famuż. U li ħotta ta' Ġokonda għandu miktuba u hekk. Anyway, żewġ każi simili fejn kien hemm dibattitu, mhux dibattitu attwalment. Il-padrun kien il-sit tal-Luzzju tal-Kajjek. Kien per eżempju jrid imajna, jrid inaqqas il-luħ, jew jbaxxi jgħidu, meta jnaqqaslu jgħidulu jbaxxi. U wieħed mill-baħrin li kien iktar bravu minnhom, jgħidu tnaqqas għax jekk naqqas ma ngħaddux għar-rieħ, dik espressjoni oħra, ma ngħaddux għar-rieħ. Ġifri ma nistgħux nitilgħu u naqbżu r-rieħ u bil-qdif ma kienx biżżejjed. Ġifri kien hemm dat dibattu, u minnhom jgħidlu kien hemm wieħed mill-baħrin qallu
nitfaw il-ħut il-baħar. Għallu le, għallu xek nitfaw il-ħut il-baħar, id-dajsa tiħfief u tinqaleb iktar. Ġifri kien hemm din id-dilemma kontinwa, bejn kemm itella luħ, kemm jużaq luħ u kemm jaqdef u kemm iżomm pis fid-dajsa. Li ma kienx dilemma ħafifa. U kien hemm min intilef. Kien hemm min pereżempju inqaleb u qed tinqaleb hemm barra l-bambin biss irid jiġbrok. Dak iż-żmien ma kienx hawn il-mezzi tal-lum. Sewwa, u xtaqt tinsemmija. Ta' Kadanja li tinsemmi, Kadanja kien famuż. Kien sajjid prim. Għad bassir tat-temp. Ma famuż kien ġifieri. U għadhom sal-lum ixlu kajri biex wieħed jinbex il-ieħor jekk jipprova jbassar it-temp jew tisħalek xi Kadanja. Ġifieri għadhom jużawha, di qiegħda miktuba fil-ktieb tal-Lino Bsajla. Interessanti, il-ktieb tal-Lino Bsajla apparti l-istejjer li fih daw il-mumenti. Speċjalment wieħed jgħidu tbaxxi l-luħ, qatt ma Spanja tbaxxi l-luħ, baxxi l-luħ ġifieri. Naqqaslu mill-erja tiegħu. Anka huma ħana ngħidu pereżempju sew fil-ktieb ta' Pule, sew fil-ktieb ta' Steve Borch, ejja nolsaw il-luħ. Il-kelma propja hija issa. U xeġġewi, ejn nissaw, issa. Il-ħessajjieda ma kienu jgħidu da' diskors, kienu jgħidu ejn arbulaw. Għaliex, għax kienu jwaqfu l-arblu u jwaqfu il-lasta tat-Tarkija. Mela d-dinamika tad-diskors hija differenti. Għaliex, għax it-teknika hija differenti. Inti l-Ħlatin ittellaw bit-tarjola. Tajjeb, ikollok il-gindazz u t-tella. It-Tarkija differenti, it-Tarkija tqabbad waħda mal-arblu, tarf mal-arblu, ieħor mal-lasta u t-tella u tpoġġi l-lasta ġol-bank il-lasta. Mela t-teknika hija differenti, mela l-użu tal-kliem kien differenti. Ejn arbulaw. U narbulaw xanka, per eżempju, meta ma kienux qed jużaw il-luħ, ta' fuq il-kajjiet jew il-luzzu kien ikollhom żewġ friket fil-ġinub. Il-lasta u l-arblu kienu jpoġġuhom fuq, merfu għajnem. Meta jrid juża l-luħ, jarbula, jpoġġi l-arblu u jpoġġi Tarkija u l-luħ jolli Tarkija. Issa, hawnhekk se niġu issa għall-borġar propju. Dan huwa mudell. Ta' jekk tifhem dan il-disinn, tifhem kif jaħdem il-luħ. Għandek dritt fuq ir-riħ, kontra riħ ma tistax tidħol. Tajjeb, infatti jibda jperper. U titbu angolu. Mela jekk inti sa tbu l-eqreb li riħ 45 grad, tissikka l-luħ kollu biex taqbad ir-riħ. Iktar ma inti tmur tidbiet mid-direzzjoni tar-riħ, ngħidu aħna il-kelma tpoġġi, mhux kif qatt tifhmu intom. Imma l-kelma hija tpoġġi. Kif tpoġġi, inti tiftaħ il-luħ. Għaliex għax ma tiftaħx il-luħ kull ma se jkollok forza laterali. U iktar hemm ċans li jaqilbek milli timxi. Mela allura is-sena titlob inti tiftaħlu l-aqra. Titlaqlu l-aqra, tillaxka. U fil-fatt din it-terminoloġija hija magħmula minn studju partikolari. Jien qatt ma smajta. Jiġifieri xejn biex qatt narfewha, skużani ta'. Meta qatt jgħidlek hemmhekk poġġi bil-magħluq. Ma ngħidux poġġi bil-magħluq. Tpoġġi meta inti tmexxi d-dajsa l-isfel mid-direzzjoni tar-riħ. La bil-magħluq, oqas bil-miftuħ. Aħna fit-terminoloġija normali tas-sajd ngħidu bil-laxk u xek, il-laxka. Pawlu sewwa qatt ngħid. Il-laxk, mela hekk inti qiegħed puntier, anka meta inti tilgħal fuq u sa titlaqlu sa tpoġġi il-laxka. Ejdi ser. Le, mill-poppa bil-laxk. Iva, dak bil-laxk ukoll. Issa nitkellem minnu tal. Ok, interessanti għattejli. Interessanti li titkellem miegħek, għax interessanti li għattejli. Issa, ħanġu għalli għax aħna tal-fregatini nitkellmu kemm differenti. Issa, u nixtieq nkellmek għax nixtieq nitgħallem minn għandek. Ħanġi għal ċismu, mela. Di għattejt, poġġi bil-magħluq, poġġi bil-għazzaq, aħna ma ngħidux poġġi għazzaq, aħna pasajrin bil-laxk. U biex intasalaw ngħidu impoppa. Da, dejjem tiftaħ dejjem, impoppa. Meta riħ jiġi minn wara dritt,
Għaw jiġi l-kelma ta' Pawlu mpoppan fil. Ġifieri meta rieħ ġej minn wara dritt, għaw il-modelli oħra wara fil-verità. Dam it-Taljan ħadtu. Innuta, mela aħna bil-Malti ngħidu normalment tal-fregatili. Bid-depuntir, mela tila kontra rieħ, bid-depuntir. Uqluħ ikun issikkat. It-travers, aħna ngħidulu bil-laxk, u nibqgħu serin bil-laxk. Għaw isfel, il-ġardinetto ngħidulu mpoppa normalment. U meta jkun minn wara net, ngħidulu impoppan fil. Meta rieħ ġej minn wara, uqluħ ara, jieċċat. Se dan huwa qluħ Latin. Id-disin ta' dan il-qluħ huwa qluħ Latin, mhux iqluħ liħor. Però inti għandek dik iż-żona li semmejna l-ewwel. Li ma tistax tidħol fiha, qiegħda markata bl-aħmar. Mela inti għandek angolu ta' 90 grad li ma tistax timmanuvra ġo fih. Hemmhekk ngħidu dħalt ġo r-rieħ. Jew dħalt fir-rieħ. It-Taljani jgħidula iż-żona morta. It-Taljani jgħidula żona morta. L-Ingliżi jgħidula inajens. Aħna bil-Malti ngħidula dħalt ġo r-rieħ, jew kif tir-rieħ. Ma normalment ngħidu dħalt ġo r-rieħ. Meta dħalt ġo r-rieħ dajsa ma timxiex, illuħ jibda jperper. Tajjeb, u nibqgħu mixjin hekk. Jekk wieħed jifhem dad-disin, jista' jifhem kif ħaddem dajsa. Mela iktar ma titla' kontra rieħ, iktar tissikka. Iktar ma tinżel favur ir-rieħ, tidbiet mid-direzzjoni tar-rieħ, iktar tillaxka. Sekken fl-aħħar jiġi rieħ minn warajk u tiftaħ kollox, tillaxka kollox u tiġi mpuppan fih. Tajjeb. Issa, hawnhekk hawn ukoll differenza fid-diskors. Fil-ktieb ta' Joseph Caruana jgħidilha qatt norza lejn ir-rieħ. Jew nkella tiela għar-rieħ. John Caruana jgħid ukoll però ke orza hija tfisser qatt titla lejn ir-rieħ, jiġifieri il-moviment ment inti titponta d-daqisa, rasa lejn ir-rieħ, qatt torza jew qatt tolza. Tajjeb, it-Taljani jużawha wkoll qatt tolza. Mela qatt tolza aħna ta' biż-żebbuġa tal-fregatini nafuha. Il-moviment li tajra d-dajsa kemm jista' jkun lejn ir-rieħ. Meta tmexxi l-isfel qatt poġġi. Tajjeb, mela qatt torza u qatt poġġi. U l-qluħ Latin, it-Taljani, ma sa forsi l-Malti naħdmu kemm kien differenti, l-istess biex jirregola l-antenna, il-kar, ikollu wieħed biex jorza, u wieħed biex ipoġġi, mela wieħed biex jissikka, u ġib l-antenna dritta. U l-uħor biex jillaxka l-antenna u l-antenna tkun tista' timxi l-emmulaw. Din hija teknika tad-dajjes. Di importanti ħafna. Jekk ma nifhmux di, diffiċli nifhmu l-uħ, imma di suppost spjegata, nispera li biżżejjed. Il-prinċipju qiegħed. Inti dak l-angolu tar-rieħ 45 degrees naħa u 45 degrees oħra. Dak ma tistax tilħu, ma titlax. Illum il-moderni forsi tilgħu naqra iktar. Illum id-diżin modern ma jibqax qluħ ta' drab u għandu materjal apposta u l-forum ikunu differenti. Iktar ma tidbiet mid-direzzjoni ta' rieħ, iktar ma tpoġġi, iktar tittillaxka, iktar titlaq l-iskotta. U tirregola l-uħ bl-iskotta. L-uħ, Thomas, jekk jogħġbok. L-uħ, kif kindu ngħidu, il-boma tiċċaqlaq l-emmulaw skont il-ġismu ta' wara. Hemm l-iskotta. Mela inti biex tissikka l-uħ biex tiġbed l-uħ u taqbad ir-rieħ, trid tiġbed l-iskotta. U skont ir-rieħ, jekk ir-rieħ ġej iktar favorik, iktar tillaxka l-iskotta. Iktar ma r-rieħ ġej kontrik, iktar tissikka l-iskotta. Issa inti wkoll għandek li taqleb min-naħa għall-oħra, mela jekk jiena irrid titla' kontra r-rieħ. Kif semmejna ra, ma titlax, jibda jperper, għalhekk jgħid l-aħmar. Irrid naqleb angolu ta' 45 grad biex titla' f'direzzjoni. Hemmhekk qatt indur iktar, ara qatt nillaxka. Qatt inkompli laxka, hawnhekk ġejna mpoppan fil, ir-rieħ impoppa, ara, u tiftaħ naqluh naħa u ġieli nifqu naħa l-oħra wkoll. U l-istess jibqa' sejjer l-istess proċess. Tajjeb, mela tilha kontra rieħ nissikka, iktar ma nkun favur rieħ, iktar ikun laxk. Disin ieħor mela biex nitla' minn punta għal punt B. Ma nistax kif edna, ma nistax nitla' jekk ir-rieħ ġej minn qudiemi. Mela rrid nagħmel zigzag. U dawn ngħidulhom il-bordjaturi. Mela tieħu bord ieħor, skont kemm ikun hemm bżonn. Tajjeb, huma l-bordjaturi. Hawn min jgħidilha bordata.
ukoll. Fil-tip ta' Katania l-għajja nieħdu bordata. Imma normalment bil-Ingliżi jgħidu attack. Attack fisser ukoll il-verb. Anka bord, għajn ibbordjaw, il-bordjar ġej minn verb abbordare, abbordeggiare, xaħġek mit-Taljan. Li ġifiri taqleb minnaħa għall-oħra. Meta riħġej minn wara, mek nsejħula xi ħaġa oħra, mek ngħidula. Jaqliblek il-luħ, inti meta ġej il-luħ minn wara, ħanipprova. Minuta, skużawni. Jekk ir-riħ ġej nimxu? Nispera. Tajjeb, mela. Jekk ir-riħ ġej minn fuq. Ir-riħ ġej minn wara, sewwa, hawnhekk niftħuh. Ġej impoppan fila hawnhekk sewwa, ir-riħ ġej minn hawn. Niftħuh biex jaqbad ir-riħ. Jekk ma noqgħodux attenti, speċjalment f'baħar daqsxejn ċafċaf, ta' kapaċi idurlek u jħollok ir-riħ u jaqlibulek hawnhekk. Jaqliblek il-boma minn naħa għall-oħra. U jekk ma tkunx attent, jista' jweġġek, jista' jagħmilek ħsara u jekk ikun reħqaw jaqliblek id-dajsa. Importanti ħafna. It-Taljan jgħidu la strambata dik. L-Ingliżi jgħidu la ġajb. Aħna bil-Maltejn safejna fien il-kelma hija taqleb. Jaqleb ir-riħ, jaqleb il-luħ. M'għandniex kelma, issa il-ġajb tista' tkun volontarja. Jifri l-qlib jista' jkun volontarju jekk kun tajjeb u attent. U jista' jkun involontarju aċċidentali. Jekk ikun volontarju inti lqajtlu għax ippreparajt anke l-pis biex qlibt minn hawn għalaw. Sewwa. Imma jekk jaħsdek, iweġġek, jagħmellek il-ħsara u jista' anke jaqliblek id-dajsa. Sewwa. Dik hija dwar ir-riħ impoppa. Mela, jekk jiena għandi r-riħ ġej minn hawn, biex nitla r-riħ jien, ma nistax nitla dritt kif semmejna. Ġifieri taħsbux li da dejjem drittek, issa riħ ġej minn hawn. Biex nitla hekk jien minn hawn, ħanpoġġuha minn hawn isfel. Minn hawn għal hawn, jien irid nitla' zigzag. Ma rid nagħmel hekk. Tara, nerġa' ndawwar. Jitla', jerġa' jdawwar u jerġa' jdawwar. Jekk ir-riħ moment żgħar. Jekk jien iżda ir-riħ ġej minn fuq u rrid immuraw. Kull ma nagħmel niftaħ luħan laxkatek, nħallih bin-nofs u nimxi dritt. Jekk kienet immuraw isfel, l-istess nillaxkalu iktar u muraw isfel. U hawnhekk kif semmejna bl-impa u l-istess ħaġa in-naħa l-oħra. Il-periklu fejnu? Il-periklu huwa meta taqleb min-naħa l-oħra. Jifieri hemm meta minn hawn naqleb law. Jew nkella bil-kontrarju meta nkun tilha r-riħ min-naħa naqleb għan-naħa oħra. Għax hemm jidħlu l-manuvri u wieħed irid ikun daqsxejn attent. Tajjeb, okej. Nispera li fimtu mbagħad fil-kasaqsu l-mistoqsijiet tgħiddejqu xejn, nispera li kont ċar biżżejjed biex nispjega dal-proċess. Mela il-prinċipju ħanerġa' mmur għalih għax kardinali għalija. Sorry. Il-prinċipju fir-riħ eżatt ma nistax titlu għandek 45 grad naħa u 45 grad oħra, imma l-kaddaħ ma tistax tidħol. Però mbagħad tista' titla' għal-liħ, tibbodda puntir, tolza, whatever, grad ta' 45 grad. Iktar ma tmur favur ir-riħ, iktar ma tpoġġi, iktar tillaxka. Sakemm jiġik il-laxkat kollu miftuħ kollu, u mbagħad jaqliblek in-naħa l-oħra. Friħ b'nazzi ma nkomx inkwit, jekk ikun riħ, speċjalment jekk ikun hemm il-mewġ, trid toqgħod ferm attent għaliex id-dajsa jaħseb jaqbadlek il-loħ min-naħa l-oħra, itik jaqliblek il-loħ mhux intenzjonat, jaħsek jagħmellek il-ħsara, jweġġek u jista' jaqlibek ukoll. Ftakru li d-dajjes l-antiki ma kellhomx kontrakarina kif għandha dik. Din għandha kontrakarina. Jeb, apparti biex ma timxiex ma' rieħ, ma tagħmilx id-deriva,
Jew kellha kif ngħidu aħna ma taqqax mar-rieħ. Sewwa, isservi wkoll għall-pis, għall-kontrapis. Għaliex għax bastiment kbir mhux qed tibbordjalu. Id-dajjeż żgħar aħna tagħna, inkluż il-fregatini tal-Latin nista' niġi għalihom, biex ma jqalbux l-ekwipaġġ kien jagħmel il-kontrapis. Tajjeb, ġifieri meta rieħatum fuq naħa, jagħmel kontrapis u joqgħod fuq in-naħa tar-rieħ biex id-dajsa ma tinqalibx. U ġieli kien ikollhom issa borra wkoll, sa niġi għaliha wkoll. U ħaniġu għall-fregatina tal-Latin. U hawnhekk għandi filmat ieħor qasir tal-ħabib tagħna Anthony Vassallo u nirringrazzjah qatt jarma fregatina tal-Latin. Kif kienu jsiru dat-tibdejn, il-luħ beda jisu mod rekreattiv għal-ħatta ta' 30-ijiet, 1930. U kienu oriġinarjament kienu kunaw fregatini ta' 13 bit. U ta' 11 bit u nofs, 13 bit u erba. U hawnhekk fostna għandna il-Joe Baldacchino u l-Pawlu Ratal li kienu jibnuhom huma stess. Hawnhekk napprezzaw li fostna għandna min essenzjalment kien jibnihom dan fregatini. U ħafna drabi kienu jkun hemm diversi postijiet bħal San Ġiljan, bħal Witilajn, il-Port il-Kbir ukoll kellhom grupp ieħor, kien hemm grupp ieħor li kienu jagħmlu it-tlielaq bejniethom. Skużi? U l-Gżira wkoll. U Birzebbuġa. U jien meta tkellimt ma' Peter u Pawlu, qedthom kif kontu telqu hawn. Qalu li l-ewwel hawnhekk kien ikun hawn żewġ tipi ta' tlielaq, kien hemm it-tlielaq ngħidulha r-regatta. U kien hemm waħda tad-Duluri Pawlu. Waħda tad-Duluri. U l-oħra ta' San Pietru. Però apparti dawk kien ikollhom lig ta' 7 tiġrijiet. Tajjeb li kien hemm dat tip ta' kompetizzjoni. Kien hemm kompetizzjoni oħra, lig. Mela dak kif kien isir Birzebbuġa u kienu jtelqu l-ħadd.
Apparti jekk Birżebbuġa il-fregatini kienu jħalluhom irmiġ fuq l-irmiġ. Però mbagħad il-ħamis jew il-ġimgħa kienu jmorru jtellawhom l-art, inatfuhom biex ilestuhom għall-ħadd biex il-ħadd ikunu pinna għat-tliela. Biex biex għal-ħadd ikunu fl-aqwa forma tagħhom. Tajjeb, issa apparti Birżebbuġa kien hemm ukoll pereżempju San Ġiljan. Kienu kien hemm il-festa ta' San Ġiljan jagħmlu ġurnata sports tal-baħar u kienu jinkludu il-fregatini tal-Latin. Inċident minnhom kien li f'San Ġiljan waħda minn daw il-festi, apparti l-luħ, it-tiġri ta' luħ, qdif u x'nafijiet, kien hemm it-tiġrijiet tal-hawn tan-nisa. Dat nitkellmu fl-1930. Il-kappellan oġġezzjona, ma ridhomx. U fil-fatt sar sport tal-baħar barra t-tiġrija tan-nisa tal-hawn. U kellha ssir l-għada biex tkunu tafu xi żminijiet qed nitkellmu fuqhom. Kien hemm ukoll Sant'Anna ta' Witilajn. Tkellimt ma' Albert Felice, Witilajn kien hemm flotta żgħira tiġi erba' fregatini, però mbagħad kien ikun hemm ir-regatta ta' Sant'Anna. U Peter u Paul u Joey qaluli li Birżebbuġa kienu jitilgħu beħġarhom għaliha tit-tellieqa u kienu jitilgħu bil-baħar dak ismew kienx hemm ir-road trailers u l-karozzi tal-lum. Mela kienu jirmunkaw il-fregatini tat-tiġrija ma' Kater. U jirmunkaw għamna Witilajn. U magħhom kienu jitilgħu is-supporters bil-fregatini tagħhom. Mela kien ikun hemm xena. Spettaklu, nista' nimmaġinaw. Għaliex biex tkunu tafu, supporters kellhom ħafna. Joey Baldacchino, Peter Paolo Ratal u oħrajn kienu baħħara tajbin. Meta kienu baħħara tajbin kienu kollhom ħafna partitarji. U kienu jsegwuhom daw, anke meta jkun hemm it-tiġrija Birżebbuġa. Kienu jsegwuhom madwar il-kosta. Ġifieri hom x'qagħdu f'post wieħed u jistennewhom ġejjin. Imma il-bagi l-ewwel kienu jkunu ħafna drabi, il-bagi fissi, pereżempju l-baga tax-Xell, il-baga ta' Benajsa, il-baga ta' Dellimara, l-iskolli qudiem San Luċjan il-ħaġra. U kienu jduru magħhom xi darbtejn. In-nies mill-art il-partitarji kienu jiġru magħhom daw biex isegwu l-Benjamini tagħhom. U ħaġa oħra partikolari, il-Benjamini kienu il-partitarji kienu naqra akkaniti. Allura l-partitarji eżempju ta' Pawlu ma kienux joqgħdu ħdej il-partitarji ta' Joey, mhux ta' ngħid għalfejn Joey jiena. Imma bażikament kien hemm dinamika. Tajjeb, u kienu jsiru f'diversi postijiet. Kien ikun hemm ukoll tiġrija bil-fregatini tal-Oħratin, mill-port il-kbir għal Witilajn. U kienet tkun interessanti mill-port il-kbir għal Witilajn. Kien ikun hemm darba għalli xi ħadd ukoll kien hemm waħda San Pawl il-Baħar, ma nafx hekk hux imma bil-fregatin tal-Latin jew bis-Swordfish. Imma xi ħadd qal li kien hemm tiġrija bis-Swordfish kienet wara. Swordfish hija kwalità ta' dajs oħra Ingliża. Ekku. Hawnhekk għandna fost l-aħjar baħħara, Hawnhekk hawn fost l-aħjar baħħara, ġifieri. Mela qed nitkellmu kien hemm di parti mill-karatteristika tax-xena lokali Malta kif kien isir l-Burdjar. Sewwa dawn huma kollha il-festi ta' diversi nħawi li fosthom kienu jkollhom ukoll il-tlielaq bil-fregatini tal-Latin. Qed nurikom hekk dawn xeni li tieħodhom minn fuq l-internet. Dak kien ir-Royal Malta Yacht Club. Ir-Royal Malta Yacht Club però ma tantx kien jaqbad fuq il-Latin, kien qabeż jaqbad fuq dajjes oħra, dajjes x'ismu. Hawnhekk naħseb jien għandna lil Pawlu u lil Joey, għax jiena l-Pawlu u Joey għandhom kif bdejtu l-luħ. Allura aħna bdejna l-luħ meta konna tfal. Kellna l-modelli u konna ntelquhom il-bajja sabiħa bejnietna. U naħseb wieħed minnhom huwa Pawlu, u naħseb wieħed minnhom huwa Joey. Ejduni intom, sinjuri. Ġu saret tara fejlek innifsek hawn. Pawlu li ma wieħed inti. Mhux veru. Imma dinja xena ta' kif eżattament l-rakkuntawli Joey u Pawlu kif bdew il-qluħuma. Da naħseb jiena Joey da St. Mary Joey di naħseb tiegħek hux hekk di. Da Joey kien itellaq kellu ekwipaġġ il-ħutu tajjeb. Di xena Birżebbuġa bil-fregatini tal-Latin. Araw xi xmien. X'eleganza. Fregatin oħra. Jien meta norjom barra minn Malta ta' ritratti jiskantaw xopri sbieħ għandna.
U dan huwa grazzi għall-bennejja tal-dajjes, tal-fregatini li għandna tnejn minnhom qegħdin fostna. L-istess Birżebbuġa, l-iktar li sibt ritratti ta' Birżebbuġa. Għaliex Birżebbuġa l-iktar pajjiż li dan jipprattika l-ibburdjar tal-Latin. L-oħrajn kien hemm grupp l-Isla, kien hemm grupp San Ġiljan, kien hemm grupp il-Gżira, sfumaw malajr. Birżebbuġa l-iktar baqa attiv. U Pawlu għalli aħna bqajna sal-1963, sal-1963. Mbagħad daħlu dajjes oħra, daħlu dajjes Ingliżi, tajjeb ta' servizzi. L-istess Birżebbuġa, anke hawnhekk, dajjes fregatini sbieħ immens. Parti oħra minn Tellija. Dajjes sbieħ immens. Kalafrana qabel il-Freeport. Għad nitkellem ma' uħed ħabib ta' ma' Ġiljan ukoll, qed kemm kienu kun hemm nies supporters. Għalli kienu kun hemm mal-200 ruħ. Meta waqafna ntellgħu snin wara, nisa kienu nisa ta' kif ma tkomx intellgħu, kienu jarawna Ekku. Kienu jsegwu ħafna. Kienu segwu. Incidentalment, xtaqt ngħid ukoll, għad-dokument ukoll. Illi għalkemm dak iż-żminijiet kien hemm ukoll baħħara nisa. Kienu jkunu ekwipaġġ. Kien hemm waħda ta' Farrugia, Pawlu, kien hemm dajsa ta' Farrugia, għandek ikun St. Mary ta' Farrugia, waħda minnhom. Semmieli Ġiljan, għalli kienet it-tifla ta' Sur Farrugia kienet it-tellaq ukoll. U l-mara ta' Ġowi ukoll, il-mara ta' Ġowi Baldacchino ukoll kienet l-ekwipaġġ ta' raġel tagħha. Jiġifieri kien jinżel idur ta' Matti, semmew li ta' Matti. Għalkemm kienna, nsellimlek ġew, grazzi ħafna, nsellimlek. Għalkemm jien għandi lista, ġbart lista bil-kooperazzjoni ta' Pawlu u Joseph, ġbart lista tal-fregatini li kien hemm. Birżebbuġa, il-kulur tagħhom u ta' min kienu. Apparti kien hemm li kollu d-dajsa tiegħu, kien hemm li kollu l-fregatina tiegħu, kienu kien hemm li kollu sempliċiment imur isuqa, bħal dak il-ġoki. Però flok ġoki ta' żmiemet, flok sewwieq ta' żmiemet, kien ikollok min isuq il-fregatini. U fosthom kien hemm ta' Matti. Grima, kull kunjom huwa Grima, familja li għandha min jiġi minna mill-Awstralja, l-Awstralja minn għalija? L-Awstralja. Min diskors li jkolli ma' nies ta' Delizzju. Skopret li da ta' Matti kien wieħed mill-aħjar baħħar u l-aħjar muniera li kien hawn. Ġifieri kien hemm anke min ma kellux dajsa, tal-waqt nispiċċa. Kien hemm x'ismu. Telli oħra, l-eleganza tad-dajjes, daqt nispiċċa sinjuri. Daqt nispiċċa, għax rid nurikom xi ritratti partikolari. Dan huwa Pawlu da, di dajsa ta' Pawlu St. Mary. Id-dajsa ta' Pawlu di nara. Sorry, il-Blue Star. Oċek, il-Blue Star, oċek Pawlu di. Il-Blue Star ta' Pawlu di, jara. Ġifri għad neħu l-Pawlu l-ura fi żmien, jeno. Hawnhekk għandek uħud mill-partitari, jara. Uħud mal-partitari madwar il-Benjamin tagħhom. Di kienet ċena tipika ta' kull nhar ta' ħadd Birżebbuġa. Parti oħra minn Tellija. Din istess, hawnhekk għandek fregatin, ara. Il-prim tagħha qiegħed iktar font, mibnija apposta. Aħna il-fregatini tat-tilaq tal-Latin. Aħna fil-bidu rajna t-Taljani. Tat-Taljani huma dajjes tax-xogħol, restawrati. Tagħna kienu mibnijin purament tad-delizzju. Mela kienu mamlin eħfef u biktar grazzja. Sewwa. U dak aktarx ta' Matti dak dar-ritratt. Donaldux ta' Matti dak. Ok. Però għandek il-prejm kif inhu l-prejm tagħha. Fon bil-pupress, eccetera. Oħra dina ma nafx.
Hawnhekk issa, di d-dajsa ta' ġowi, Baldacchino, is-St. Mary. Bnija u stess. Ġifieri daw il-Baħħara sew Pawlu, is-St. Mary ta' il-Blue Star. Il-Blue Star bnija Pawlu. U St. Mary bnija Joseph. Ġifieri hawnhekk qegħdin għandna l-privileġġ li għandna tnejn min-nies li huma bennejja tad-dajjes. Peter, skużani, ma nafx li ma waħdajja, u mbagħad tfakkarni naqra. Skużani, Peter. M'għandna nies hawnhekk magħna li bnew id-dajjes huma u kienu jtelqu bihom. U biex tibni dajsa fregatina, trid is-sena, u ma bniex illum ma ssibx min jibnihom illum. Ġifieri fortunati li għandna lilkom fostna. L-istess tliela, dan il-luzzu li semmejtilkom aktar qabel li kien prova xi ħadd barrani jirrestawrah u jagħmlu bil-Latin, però u l-istess. Da x'fadal issa? Meta ġej biex nara x'fadal jien prattikament ma sibt xejn. Waħdiet toddhom fuq id waħda. Dan huwa luzzu, qiegħed il-bajja ta' Spinola. Kif taraw, dan huwa luzzu arma tat-Tarkija. Għalkemm għandu l-magna, huwa arma tat-Tarkija x'għandu il-bank bil-lastara, il-bank bit-toqob. Qiegħed fi stat li qatt jitmermer, sfortunatament. Dak kajjik ieħor, il-Barbarużar, qiegħed marsa xlok. L-istess, dana hija s-sagra familja ta' u li sa nispiċċessa dal-waqt. U dan l-istess luzzu ieħor, ironikament, huwa ta' barrani, mhux ta' Malti. Jiġifieri aħna l-Maltin ma rnexxinniex naqbdu nsibu opri tagħna u nirrestawrawhom u nżommuhom. U hawnhekk id-dajsa ta' Pawlu, id-dajsa ta' Pawlu, għal-fregatina ta' Pawlu, se nara Pawlu. It-Tarkija qiegħda x'imkien l-imġar u d-dajsa għal-fregatina ta' Anti Vassallo qiegħed magħna hawnhekk ukoll.